Kompla jiżdied il-prezz tal-fuel fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, dan fil-waqt li l-prezz f'pajjiżna baqa' stabbli. Innota dan il-Partit Laburista li fi stqarrija irrefera għal tarif tal-Kummissjoni Ewropea li juri li din il-ġimgħa l-prezz tal-petrol u d-diesel madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea reġa' żdied b'ċenteżmu. L-istess statistika tindika li minn nofs Jannar sal-lum kien hemm żieda ta' 20 ċenteżmu fil-petrol u ta' 14 ċenteżmu fid-diesel fl-Unjoni Ewropea. Fl-istess perjodu f'Malta l-prezz tal-petrol naqas b'7 ċenteżmi u dak tad-diesel naqas b'9 ċenteżmi. Meta wieħed janalizza dan il-perjodu kien biss f'Malta li kien hemm tnaqqis fil-prezz tal-fuel. Skont il-Kummissjoni hemm 15 il-pajjiż bi prezz tal-petrol ogħla minn Malta. Id-diesel f'Malta huwa orħos minn 11 il-pajjiż. Il-Partit Laburista qal li l-istatistika tal-Kummissjoni iġġib fix-xejn ħrafa tal-Oppożizzjoni li bil-hedging pajjiżna marar. Tul l-ewwel sentejn ta' din l-amministrazzjoni f'Malta l-prezz tal-petrol naqas bi 11% fil-waqt li d-diesel naqas b'10%, rata li hija d-doppju tar-roħs medju fl-Unjoni Ewropea. Il-Partit Laburista fakkar kif il-Gvern ta' qabel kien impona żieda kważi d-doppju ta' dik fl-Ewropa. Kompla jingħad li dan juri biċ-ċar li l-politika enerġetika tal-kap tal-Oppożizzjoni li l-prezzijiet f'pajjiżna joqogħdu jixxejru mal-prezz internazzjonali kienet twassal għall-instabilità u piżijiet akbar għall-familji. Din l-istatistika ħarġet ftit jiem wara li sar magħruf li pajjiżna għandu t-tielet l-irħas prezz tal-elettriku fl-Unjoni Ewropea.